St. John Ambulance and Rescue, waħda mill-eqdem organizzazzjonijiet volontarji fid-dinja, komplet issaħħaħ il-preżenza u r-rwol tagħha fil-komunità Maltija, kif fil-Forti Madlina sar ispezzjoni annwali li għaliha attendew membri, volontira u rappreżentanti tal-awtoritajiet. L-organizzazzjoni Maltija li tmur lura sal-1882 u li kienet l-ewwel entità ta' St. John li nfetħet barra mill-Ingilterra, illum topera f'madwar 50 pajjiż madwar id-dinja. F'Malta St. John tibqa' pilastru importanti fil-qasam tal-ewwel għajnuna, kif spjega l-Kummissarju Christopher Borg Cardona. Ir-rol ta' St. John Ambulance and Rescue hija biex tħarreġ volontira biex ikunu jistgħu jassistu l-awtoritajiet fuq pereżempju meta jkun hemm attivitajiet tal-massa kbar u nkella meta jkun hemm emerġenzi wkoll. Matul l-istess attività tħabbar li riċentament intlaħaq ftehim mal-Isptar Mater Dei permezz tal-Ministeru għas-Saħħa li bih St. John qed tipprovdi mobile clinic li diġà ġiet użata waqt il-maltemp riċenti biex jingħata appoġġ dirett lill-awtoritajiet. L-ispezzjoni annwali li kienet sospiża fis-snin tal-pandemija saret għall-ewwel darba wara l-COVID u serviet bħala reviżjoni tal-ħidma mwettqa matul is-sena, kif ukoll bħala rikonoxximent għal volontira li wħud minnhom ilhom iservu deċenji sħaħ. Il-Kummissarju spjega wkoll kif il-volontira jingħataw taħriġ estensiv f'diversi dixxiplini u mhux f'qasam wieħed biss. Ħafna mill-membri tagħna jitalmu l-skills kważi kollha, ġifieri meta jidħol membru ġdid magħna jidħol li jibda forsi f'xi waħda mill-fire u mbagħad jagħmel water, inti korsijiet ma jdumu daqsxejn ovvjament għandek dejjem 6 xhur, 8 xhur u dejjem għandek skills ġodda li inti tista' titgħallem. Intom kollha volontira xi? Kollha volontira. Infatti palissa għandna sejħa l-rekluti, għandna ħnibdew reklutaġġ ġdid ġimgħa d-diela. St. John Ambulance and Rescue għandha 121 volontir attiv, inklużi żgħażagħ kadetti, li fi kliem il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri li kien preżenti għall-istess attività huma xempju tal-enerġija u l-impenn biex jagħtu lura lis-soċjetà u jkomplu jibnu fuq il-wirt storiku ta' din l-organizzazzjoni volontarja.